Intervista se tiġi wasla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker. Antonella Bene selmilkom u jatikom merħba 62 episodju mis-sensiela l-intervista. Il-lejla sejrin nitkellmu fuq dan il-bidu tal-istaġun tal-Formula 1 li kellna din is-sena fejn spikkaw il-Ferrari u Charles Leclerc li kellhom nistgħu ngħidu hekk bidu mill-aqwa fost diversi temi oħra li se nittrattaw matul dan il-programm tal-lejla. Mi fuq il-panel kif qegħdin taraw għandna tlieta min-nies illi huma Duncan Sant li qiegħed fuq in-naħa ta' fuq il-lemin illi qed jirrappreżenta lill-iskuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta. Fin-naħa t'isfel fuq ix-xelluk għandna lill-rappreżentant ta' Velocity Esports Racing Simjon Neċef, filwaqt li fin-naħa t'isfel fuq il-lemin għandna lill-kollega tal-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva Wayne McAuliffe li ġa minn issa nixtieq nirringrazzja tal-li oġobhom jattendu il-lejla għal-programm tagħna. Bħal dejjem infakrukom illi jekk tixtiequ issaqsu xi domanda lil xi membru minn tal-panel li għandna matul din il-ġimgħa, jew tħallu xi kumment fuq dak kollu li qed jiġi diskuss waqt il-programm tal-lejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni illi għandna posta miftuħa ma' din ix-xandira. Bħas-soltu kellna diversi avvenimenti illi hemm għaddejjin bħalissa fejn jidħlu futbol u darts, fejn jidħol darts bħalissa għandna it-13 lejl tal-Premier League ġewwa Glasgow fejn kellna żewġ riżultati ta' 6-2 kif qegħdin taraw fuq il-grafika hawnhekk. Gary Anderson għal darba jirnexxielu jirbaħ logħba kontra Peter Wright filwaqt li Johnny Clayton jirbaħ 6-2 kontra James Wade. Barra minn hekk ukoll fejn jidħol futbol din id-darba għandna xi riżultati finali kif qegħdin taraw. Salernitana 2 Venezia 1, Bonazzoli jiftaħ l-iskor għas-Salernitana. Henry jirrispondi għal Venezia u Verdi iġib il-gol tar-rebħa għat-tim tal-Salernitana kif qegħdin taraw hawnhekk ukoll. Fil-waqt li min-naħa l-oħra mill-kampjonat BOV Premier Floriana jirbħu 2-2 kontra Goodyear United u Sirens jirbħu 3-2 kontra Mosta. Bħalissa wkoll bdew il-semifinali tal-UEFA Europa League u tal-UEFA Europa Conference League. Mill-ewwel kompetizzjoni aħna ser nkunu qegħdin naġġornawkom fuq il-logħba Eintracht Frankfurt kontra West Ham, għalkemm ukoll ser ikollna l-logħba Rangers Leipzig għaddejja wkoll mill-conference. Il-logħba li se nagħtu iżjed importanza se tkun dik bejn Roma u Leicester City, filwaqt li ikollna wkoll it-tieni semifinali dik bejn l-Olympique ta' Marsilja u il-Feyenoord. Sawa wis, niġu issa biex nibdew nitkellmu naqa' fuq il-diversi temi li għandna llejla. U Wayne, ovvjament bħala il-bniedem nistgħu nsejħulu hekk lokali, nixtieq illi d-darba tkun int li tintroduċi s-suġġett tal-lejla u mbagħad forsi nieħu naqra kontro-risposta malajr mingħand Duncan u Simjon. Allora nixtieq nsellem lilek Antonello telespettaturi li qed jarawna bħalissa. Din is-sena l-istaġun tal-Formula 1 jidher li se jerġa' jkollna ġlieda bejn ġiex sewwieqa minn ġiex timijiet differenti li ħajsfidaw għall-kampjonat. Dawn kienu Charles Leclerc tal-Ferrari u Max Verstappen tar-Red Bull. Milli rajna s'issa bħala pace, bħala veloċità tal-karozza, it-tnejn li huma vera simili għalkemm għandhom designs kompletament differenti.
Iżda sfortunatament għal Max Verstappen kellu xi problemi bir-reliability u dik ħallit li Charles Leclerc ikollu vantaġġ tajjeb fuq quddiem. Sawa wis, mela, kena din l-introduzzjoni qasira nibdew billi anke wkoll nitkellmu naqra issa nitlu 50 iżjed dettal. U dan kien naħseb li bix-xieraq nibdew bik, l-ewwel net nirringrazzjak tal-li wkoll bħala Ferrari Club aċċettajtu li tattendu għal programm tal-lejla. Jider li l-pjanijiet li kelkom għal din is-sena sissa qed iseħħu hekk kif Charles Leclerc għandu vantaġġ komdu ħafna fil-klassifika tal-kampjonat tas-sewwieqa u attwalment il-Ferrari wkoll jinsabu fuq quddiem fil-kampjonat tal-kostrutturi. Stennejtu li ħatibdew daqshekk tajjeb qabel xejn. Nsellimlek Antonello, grazzi tal-istadina. Wara l-istaġun li kellna sena l-oħra, ovvjament dan huwa improvement enormi. Il-fatt li fil-pre-season Binotto kien beda qisu jitfa' naqra rridni lura biex ma jkunx hemm daqshekk aspettativi qawwija fuq it-tim, jista' jkun inaqqas ftit mill-expectation li kien hemm ta' rebħ immedjat. Imma kif imbagħad bdejna l-kampjonat fil-Baħrejn b'rebħa konvinċenti ta' Charles Leclerc u t-tieni post ta' Carlos Sainz wara li waqaf Verstappen waqaf anke Perez u komplejna telja tajba immens ġo Ġedda u again rebħa konvinċenti ħafna l-Awstralja. Jidher li il-kampjonat din is-sena huwa fit-triq it-tajba l-Ferrari. Ma rridux nkunu ottimisti żejt li ngħidu ħanirbħu jew li ħaniġru b'xi bittin u bil-karozza eċetera x'il-kampjonat huwa twil u nafu r-Red Bull kemm huma tajbin fl-iżvilupp matul is-sena. Però il-fatt li għall-bidu tas-sena kien hemm daqsxejn ġibda lura minn Binotto biex ma jkollix daqshekk high hopes, il-fatt li irbaħna żewġ tliela minn erba' u tieni post minn erba' tliela jekk niskludu li ġieli kien hemm żewġ rebħiet u tieni post tal-Leclerc, jidher li l-kampjonat beda pass tajjeb ħafna, jalla jirnexxielna nkomplu hekk u jalla jkollna kampjonat ieħor bħalma kellna s-sena l-oħra imma World Driver Champion differenti. All right, tkellimna diġà fuq il-bidu tajjeb ta' Leclerc, Sainz. Kellu ħanejdu hekk, bidu tajjeb imma mhux fl-istess ħin. Sainz beda tajjeb ħafna fil-Baħrejn fejn kellu taqtija ma' Perez għat-tielet u r-raba' post fejn kien it-tielet u mbagħad meta waqaf Verstappen wienet it-tieni post. Li naħseb kienet xi ħaġa daqsxejn sorpriża għax ovvjament Leclerc u Verstappen kienu fuq quddiem sew qabel ma kienet ħarġet dik is-sejf li ħarġet kompattat il-grupp kollu. Ġo Ġedda kien qatta daqsxejn lura imma again kienu jisom Leclerc u Verstappen għalihom u Sainz u Perez għalihom. Sfortunatament kien hemm dik ir-red flag l-Awstralja fejn il-Sainz ippenalizzatu immens għax kienet jagħmel lep li kienet qrib ħafna ta' Leclerc li mbagħad fl-aħħar kien ħal pole position. U seta kien jew it-tieni jew lar it-tielet post u kienet tkun ovvjament telqa differenti għaliex imbagħad li ġara u għamet tiegħu stess prova jirkupra malajr b'tajers li ma kienu għadhom mhumiex lesti għal dik l-ispinta fuq it-trek u sfortunatament żbalja l-Awstralja. Ġo Imola mhux tort tiegħu, Ġo Imola għamel sprint race tajba immens fejn telaq ir-raba' post wara li kellu l-iżbal fil-qualifying. Telaq mir-raba' u sfortunatament kellu dak l-inċident ma' Ricciardo illi tefgħu l-barra u għandu żewġ DNFs, waħda minnhom tort tiegħu kif għamiltu stess, però t-tieni waħda mingħajr l-ebda tortu. Nemmen li Sainz jogħġobni ħafna bħala driver. Jiena meta bdejt insegwi l-Formula 1 kont insomma Prost u Sainz fakkarni ħafna f'Prost fejn jikkalkula ħafna dejjem tejjeb ftit matul il-weekend u matul l-istaġun u jirranka jisir goes along kif rajna s-sena l-oħra spiċċa qoddim Leclerc fil-kampjonat fl-aħħar tas-sena. Jiena jogħġobni ħafna Sainz, intuħu daqsxejn iktar ċans u għandu jkun lura jiġġieled tar-rebħ ma' Leclerc.
Uwa bdejt nisma xi aħbarijiet jiena anke minn ċertu podcast li jista' jkun dal-waqt jiġu deċiżi l-ġerarkiji fil-kamp tagħkom. Huwa kmieni taħseb illi jrid jingħata ftit iżjed ċans jiena fil-fema tiegħi għalkemm se nitkellmu żjed fil-quddiem fuqha naħseb illi ż-żewġ titlilaq ġejjin ser ikunu importanti għal Sainz illi mhux biss jipplejsja imma idealment jirbaħ u jibda jirrispondi naqra għal wirjiet ta' sieħbu. Naħseb għalissa għadu kmieni biex joħorġu l-ġerarkiji ġot-tim, però kif għattinti hemm bżonn li daw it-tnejn tliet li l-qalimis, speċjalment Spanja home għal Sainz, juri x'vera jaf juri l-potenzjal tiegħu. U nisperaw li il-Ferrari ġib l-upgrades li jgħinu li l-Sainz jadatta daqsxejn iktar fuq il-karozza. Leclerc għandu talent immens li rnexxielu datta mill-ewwel fuq din il-karozza, Sainz kellu bżonn daqsxejn iktar ħin. Jekk ma jridx jispiċċa officially a number 2 driver, hemm bżonn iva li jibda jagħmel daqsxejn iktar riżultati qawwija, però naħseb li għadu kmieni. Għadu kmieni, s'issa l-Ferrari dikjaraw li they are still open to race. Kemm ħaddu, onestament ma nafx, jiddependi x'se jiġri anke ma' Verstappen u ma' developments li jġibu Red Bull. Però Sainz għandu bżonn issa li jibda jagħmel daqsxejn riżultati konvinċenti u jħalli daqsxejn l-isfortuna warajh. Sawa wis, Simjon, insellimlek merħba ukoll fil-programm l-intervista, nitkellmu ftit ukoll issa fuq it-tim li żommija u inti il-Mercedes, illi nazzarda ngħid illi huma l-akbar diżappunt ta' dan il-bidu tal-istaġun. Diversi problemi fosthom din tal-porpoising, temmen li però jirnexxilkom tirkupraw minn dal-bidu xej feliċi li kelkom? L-ewwel s-salata tajba lilek u anke l-mistidba l-oħra minn qiegħed isegwina llejla. Ifhimni, Antonello, il-kelma nirkupraw jew tirkupra fil-Formula 1 hija ftit kelma kera għax fl-F1 disa darbit minn 10 jew tkun hemm jew ma tkunx, ma tantx għandek spazju li tibda ħażin u forsi tirranġa u titla għal-livell li tkun mixtieq, speċjalment jekk tkun qiegħed naqalura sew. Anke issa żied minqat qabel minħabba l-cost caps u iktar mill-cost cap l-sliding scale tal-aerodynamic testing. Dawk ma jgħinux fis-sitwazzjoni tal-Mercedes li huma diġà għandhom l-inqas sigħat li jistgħu jagħmlu ġol minn tunnel. Ġifieri mhix hija diffiċilissima. Biss nittama li l-understanding ta' karozza li tkellmu fuq il-ġimgħa l-oħra Andrew Shovlin u Toto Wolff vera qed isir u almenu bħala segwaċi għall-inqas nkun nistgħu naraw li hemm improvement anke jekk ikun żewġ passi żgħar, imma almenu nibdew niċċaqalqu naqra biex nifhmu l-karozza għalfejn qiegħda tagħmel li qed tagħmel għalfejn qiegħda tibbawnsja għalfejn mhix qiegħda stabbli. Problema oħra li forsi ma tantx issemmiet għalfejn mhix qiegħda issaħħan it-tajers malajr rajnija ġo l-Italja. Kemm kienet problema. Ġifieri hemm bżonn li dawn l-understanding isiru llum qabel għada ħalli whatever lessons li hemm bżonn li jiġu mitalma napplikawhom imma naħseb għal-karozza tas-sena d-dieħla x'issa dis-sena hija prattikament għalhekk ngħidlek il-kelma tirkupra hija kelma kera literalment qasilna xahrin li beda s-season u prattikament is-season tagħna qiegħed ma tagħmel ta' kampjonat ma jistax ikollna. Iktar li forsi jkollna hija forsi dak il-podiums ma jkun hemm xi tiġrija għal Monza s-sena l-oħra jew għal Russia s-sena l-oħra nkunu hemm imma hija m'iniex qed naradhom. Ġifieri anke ħabba kif semmejt qabel l-sliding scale tal-aerodynamics, nużaw dik favorina issa x'issa minnu li hu jekk mhux se nkunu l-ewwel fil-constructors studju, allura ħajkollna iżjed ħin fil-wind tunnel biex nagħmlu ċertu improvements. So dak il-fatt nistgħu nużaw favorina. Ovvjament dan
unless jinqala xi miraklu nsibu xi silver bullet issa jew f'Ispanja jew f'Monte Carlo, ġifieri ma naħseb hemmhekk nkunu qegħdin noqolbu. Jiena bħala targets bħalissa issa qed nara li nżommu t-tielet postu li nikkonsolidaw malajr kemm jista' jkun. Għax xorta mteqli ħarxa ħafna għandek l-Alpine, il-McLaren, il-Haas, l-Alfa, ġifieri dawk qegħdin jiklu dejjem top 10 konsistenti. Ġifieri ħadkun magħhom iktar qed nara taqtijiet ġol midfield milli ma' Red Bull jew mal-Ferrari at this point. Biss minkejja din negattività kollha xtaqt illi nsemmi naħseb punt pożittiv illi hemm bħalissa fit-tim. George Russell illi minkejja kollox dejjem hemm jipprova inaqqar ħanajdu hekk li jista' jnieħu wkoll jikseb podju ġewwa Ġedda jekk minn ser żbaljat jew ġewwa l-Awstralja. L-Awstralja. Eżattament, jiġifieri naħseb li Russell kien l-iktar punt pożittiv illi hemm fit-tim bħalissa. Taqbel miegħi? Le, da żgur ġifieri, anzi it makes it doubly frustrating li m'għandux il-karozza x'da miskien ilu jistenna miżerjament sena u nofs sentej biex ikun fis-siġġu tal-Mercedes. Bl-aspettattiva li meta jkun fis-siġġu tal-Mercedes ħajkun qiegħed in a title contending and race winning consistently car. U sab imma minflok li hija a permit field car basically. Biss però Jamie Williams huwa xorta improvement għalih u jiena naħseb u dan huwa fatt li ma tantx forsi ġie mitkellem ħafna fil-medja kemm lokali u kemm internazzjonali fil-Formula 1 li hu bħala driver, bħala karozza, sab improvement enormi diġà. Avolja l-Mercedes m'għadix l-aqwa karozza kif kienet forsi fl-aħħar 6 snin, 7 snin, għalih hija improvement. U forsi dik il-fatt li dik id-dinamika meta tqabbilha mad-dinamika ta' Hamilton 7 snin u ta' title winning car li fl-aqwa waħda m'għadix title winning car, dak l-argument mhuwiex qed jitpoġġa u naħseb huwa argument validissimu ħafna. Biex imbagħad ma npoġġix l-argument ukoll li isma' George Russell għandu 22-23, Hamilton għandu 37. Motivazzjoni żgur li George Russell għandu ħafna iktar. Plus hekk Hamilton terġa' tiġi għal kwestjoni tal-età jaf li ma tantx fadal żmien fil-Formula 1. George Russell għandu 10 plus years still to go, ġifieri jaffordja to ride it out. Allura dik intern tpoġġilu ċertu kalmezza fis-sewqan tiegħu, anke meta tara is-setups donnu qed imur dejjem għal safer options. U mbagħad finalment ukoll dejjem kellu dik id-daqsxejn iktar dik it-tikka żgħir iżjed fortuna bħal pereżempju li kien ġo Imola għal Grand Prix propju beda fuq il-clean side of the grid fejn kien hemm inqas ilma compared ma' Hamilton kif qulna ħeżret imxarba li dik kienet ġib start aħjar u trasformat l-tellija. Però xirrit ngħid jiena li George Russell jeffordja jieħu l-kelma tal-Mercedes li jgħidulu isma' jgħidulu it's going to take some time. Ma' Hamilton ħadd tkun storja oħra. Hamilton jekk irid titmin kampjonat, l-arloġġa titektek u titektek waħda sew. Le, femni, Hamilton anki rajnieħ ġewwa Imola fejn dik il-kummenti li kien hemm ma' Toto Wolff fi-tmiem it-tellija naħseb tirrifletti id-diżastru li bħalissa qegħdin fihom il-Mercedes. U wkoll ħanejt ħaġa oħra, mhux just Hamilton huwa ħanżar kelma forsi kelma kera id-disprat. Anke it-tim huwa id-disprat li jaraw il-Hamilton jieħu 8 titlu għad hemm dak is-sens tal-ġustizzja enormi minn Abu Dhabi. Allura l-weġa u naħseb hija weġa li mhux iżħossa t-tim tajju ħossa jinħossu ma kun niżomm mal-Mercedes. Fis-sens konna tant viċin f'Abu Dhabi u ma ħadniex għal xi ħaġa ma kienx fil-kontroll tagħna. Tweġġa' iżjed għal fatt li konna nafu li diħli fi-staġun fejn kollox se jkun miftuħ u li ħadd ma kien garantit li se jżomm il-performance li kellu qabel. Per eżempju, naħseb jiena l-Mercedes kieku ħatoħet minn titlu bħalissa qegħdin ix-xamplati, mhux qed ngħidlek they don't care tani li għandhom il-karozza mhix tajba, imma jkunu ħafna iżjed relaxed bħala tim sħiħ bħalissa naħseb l-unika parti tat-tim
li hija rilassata, relatively speaking, fiċ-ċirkostanzi hija n-naħa ta' George Russell. Għax they can wait it out. Għandhom jafu li all he has to do is get in the car, be close to Hamilton, or even beat him kif rajna, and he's at George Russell għadu l-futur at this point. U So, taħseb li kieku Hamilton għadu magħna kieku rebaħ dak it-tmien kampjonat? fimni, dik hija xi ħaġa li naħseb u biss jafa, naħseb aqqas Toto Wolff ngħidlek jien ma jaf jekk kienx ikompli jew le. Li hu żgur huwa li t-tot li jitlaq naħseb li hemm fl-immedjat fir-rabja ta' wara Abu Dhabi ta' kif ġew l-affarijiet, u li naħseb Jim itkellem minn Toto mill-membri senior members oħra fit-tim li persudew jibqa'. Tajjeb wisq. Wayne, Jek nista' Antonello, kemm iżid ħaġa żgħira, forsi xi ħaġa li ma tantx qegħdin isemmu anka din il-ġlieda bejn Russell u Hamilton. Il-fatt li Russell ġej minn tim fejn rrid bil-fors dejjem jiġġieled u jitqatel biex iġib riżultat. Hamilton kellu ngħidu hekk 7 snin ta' fortuna illi kellu karozza dejjem li kienet tajbet tiġġieled fuq qudiemnet biex jirbaħ il-kampjonat u forsi dak is-sens ta' ġlied qalil biex ikun fuq quddiem forsi tilef daqsxejn dak ir-ritmu. Mentri Russell għadu ġej minn tim illi kien fuq naħa ta' wara tal-grid, għandu tim, għandu karozza li aħjar milli kellu, però mhux tajba li tirbaħ kampjonat at this point, però xorta ta' għandu dak il-fighting spirit li jista' jkun li Hamilton tilef. mela jidher l-ukoll alright. Skużani, kelli problema teknika żgħira. Ma nafx fejn kont jgħid fil-dan ġifieri. Le, ma nafx konċett tisma' l-intervent ta' Duncan. Le, ma smajtux. Le, li kont ngħid kien li pratikament il-fatt li Russell ġej minn tim li kien jgħid fuq wara u issa għandu karozza daqsxejn aħjar kif għadt inti stess l-ewwel, jista' jkun li Russell għandu ċertu fighting spirit ġo fih, illi Hamilton dak il-fighting spirit ta' 7 snin dominanza li kellu bil-Mercedes ta' jkun inqas bi il ftit. Anke l-fatt li Mux ħajt kwistjoni jessax ta' fighting spirit, għax fighting spirit ħedtu rid-degree li dik bis-sena l-oħra ma' Verstappen. Forsi l-fattur li naraw l-għal li Russell iktar imdor jieħu riski waqt is-sewqa minn nifsu tal-karozza, mhux qed ngħidu bis-setups. Forsi kien iktar fuq quddiem, forsi ma tantx kellu għalfejn jieħu riski waqt li meta tkun fil-midfield, kull position tot. Eżatt. Tiġi mill-point of reasoning li at the back of your mind meta tkun tiġi l-karza ta' 16 post tajt isma' jekk ħan irriskja naqa' 17 ħanġibu 16 u jekk l-amalti għana xaqaw naħbad mid-20 ħan nżellura. Hamilton ma setax jagħmel hekk li jirriskja karozza tolkos fil-qualifying għax mill-ewwel jew it-tieni post għal-aħħar. Iżda huma differenzi fil-mentalitajiet li iż-żewġ drivers għal-Mercedes they have to readjust, forsi iktar fil-kas ta' Hamilton. U anka fil-kas ta' team. Per eżempju, ma nafx minnkom segwa il-debrief li joħorġu l-Mercedes wara kull tellieqa. Il-Andrew Javelin, in-nies taqsew dawn li jibgħatu fuq il-Facebook u fuq l-Instagram. Għalfejn per eżempju hija mistoqsija li Hamilton ukoll, għalfejn ma ppettejtux lil Hamilton leb qabel. U Andrew Javelin wieġeb għax aħna maħniex imdorrin xi ħaġa hekk. Maħniex imdorrin nieħdu r-riski. Ta' faħħa daqshekk open li qed turik qed ittik insight li dan it-tim qiegħed jirreaġġusta l-realtà ġdida li inti meta tkun at the front 9 times out of 10 ħadd irreaġixxi għal dak li qed jagħmel it-tim rival tiegħek jew inkella jekk ħadd tieħu l-inizjattiva taf li jekk tieħu l-inizjattiva se jipitja warajk, pereżempju Verstappen. U meta nitkellmu fuq realtajiet ġodda huma realtajiet ġodda wkoll għal-Ferrari, l-Ferrari minn snin jagħmlu fil-midfield, qed ngħidu 2020 u 2021, issa huma qegħdin at the top. U diġà qed naraw il-Red Bull qegħdin jilagħbu l-istess tip ta' lob li kienu jilagħbu bil-Mercedes is-sena l-oħra. Issa kienu jilagħbu l-lob bil-Mercedes li kienu ilhom jirqu 6-7 snin infila, issa para l-Ferrari se jagħmluhom. Biss però biex ngħid kol fuq il-Ferrari u nagħlaq l-argumentaw, il-Ferrari jidhru strateġija ħafna iktar sharp milli kienu fi 2017-2018 meta kellhom karozza Vettel.
meta kienu jagħmlu skuż il-kelma l-gaffati waħda wara l-oħra kważi kull tellieqa. Jiena fuq dak Dis-sena rajnijhom ħafna aktar rajnijhom ħafna iżjed sharp biss ma' Red Bull u ma' Max Verstappen ġiet tissib livell ieħor. Għax huma pereżempju ma nafx meta kien qabdu faqgħu it-tieni pit stop it-tielet pit stop ġol Baħrejn. Turik ċertu mux sharpness iktar risk-taking, l-esti jihdu. L-FM Simi, jiena fuq il-17 u 18 l-opinjoni tiegħi naħseb hija li iktar mill-team iktar Vettel telefon dawk iż-żewġ kampjonati, ma nafx dan kien jaqbilx miegħi għaliex kważi nazzar dan uża terminu fi 17 Vettel meta kien qed jiġu dawk it-tlielaq Singapore, Ġappun kien isib il-Verstappen ma' wiċċu u kien isu jibża minnu għax nafu kemm Verstappen huwa dak is-sewwieq imprevedibbli. U mbagħad għandek min-naħa l-oħra fit-18 meta Vettel l-ewwel beda forsi kien naqra eċċessiv fil-ferħ tiegħu meta rebaħ ġewwa Silverstone il-famuż każ tal-Casa l-oro u mbagħad fil-Ġermanja ħabat u minn hemm isuhom Vettel. Minn hemm intilef. Vettel qabad in-niżla u il-Mercedes irrankaw. Għajd li dan kien? Minn hemmhekk intilef Vettel mill-Ġermanja 2018. Jiena kont ġo Silverstone 2018 dik ir-rebħa enormi ta' sabiħa immens li kellu Vettel u il-tielet post ta' Raikkonen ukoll. Però wara dik it-tellieqa minn hemmhekk lura mill-Ġermanja hemm Vettel intilef. Jiena lija personali kellu jirtira wara tmiem tal-2019 biss naħseb dik hija storja oħra nimxu għall-argument li jmiss qabel ma marru reklami wejn. L-argument Red Bull Verstappen jirbaħ lek żewġ tiġrijiet u Sergio Perez kellu bidu solidu fejn spiċċa darbtej tieni u kiseb pole position f'Ġedda. Biss il-magni li qed jiffabrikaw bħalissa fil-kwartieri tagħhom f'Milton Keynes għadhom mhux affidabbli daqs kemm wieħed stennaw daw swew almenu żewġ podi oħra lis-sewwieq Olandiż. Wayne, min-naħa tiegħek, kieku kont flok Christian Horner, kont tkun sodisfatt mill-bidu ta' tal-istaġun? Sodisfattu mhux. Bħala veloċità tal-karozza hemmhekk qegħdin. Anzi nazzarda ngħid li bħala pure pace kważi aħjar mill-Ferrari. Is-sewwieqa s'issa deru tajbin ukoll Sergio Perez għamel qabża kbira speċjalment f'qualifying pace fil-fatt rajni jekk jieħu dak il-pole position ġewwa Ġedda u anke Max Verstappen kompla fejħalla sali għaddiet. Iżda tilfu ħafna punti minħabba reliability issues. Tajjeb ngħidu li għalkemm dik il-magna ma tix Honda xorta waħda hija vera simili bħal sali għaddiet minħabba xi engine freezing u affarijiet hekk. U ħadu wkoll ħafna inġiniera minn tal-Honda. Iżda dawn il-magni jibdew ħafna inġiniera ta' Red Bull għadhom ġodda, għadhom qatt ma ħadmu fuq magni, u ovvjament fil-bidu ħajkollok dawn il-nuqqasijiet, ħajkollok dawn l-issues. Iżda bħalma semma Simeon qabel ir-Red Bull tajbin ħafna fid-development, qatt ma tagħhom il-barra u nemmen li reliability issues jissolvew. Sawa wis, mela, Simeon biex nagħlqu wkoll dana il-suġġett ta' Red Bull. Diġà qajmu Wayne ir-rwol ta' Sergio Perez dan l-istaġun kemm taħseb li ser ikun importanti? Ifhimni jara, wara sena u ftit fit-tim, hija ċara li dara t-tim, għax nasab dik ta' ħaġa importanti qabel ma tidħol fil-karozza hija
li jkollok rapport tajjeb ma' nista' ta' madwarek, l-engineers, il-performance team, il-mechanics, dak jidher issa li fits in the team. Ara minn hekk il-karozza minna nifissa issa biex għax ir-regoli ġodda jew biex għax id-design tar-Red Bull, it suits him much better than il-karozza tas-sena l-oħra. Ovvjament kienet designed kollox with Verstappen in mind, namel jekk għatu dis-sena kienet designed with Verstappen in mind. Imma jidher li l-karozza kapaċi għabdila kaptu iktar, il-caps fil-qualifying naħsu sew ma titqabblu mas-sena l-oħra, ħa pole position, ġifieri f'sitwazzjoni jekk ir-Red Bull qed jigwadanjaw biss jistgħu li jiġġieldu b'żewġ karozzi. Biss ovvjament il-realtà Verstappen huwa t-tifel ta' Red Bull, ġifieri qatt se jkun hemm għasija for discussion minnu number one ġa Red Bull, ġifieri jidra kemm jidra u kemm ikun viċin ta' Verstappen, sfortunatament tal-Perez, l-irwol tiegħu fit-tim se jkun Barrichello jew Bottas ieħor. Ġifieri li tkun viċin tal-lead car u tkun hemm biex tibbenefika jekk Verstappen taqdu dan il-reliability terġa' jew jkun involut f'xi kuntatt. Ġifieri dik li qed nara, imma naħseb Perez considering li sena u 5 xhur ilu kien prattikament qiegħed fl-aħħar tlaq tal-karriera tiegħu jgħidlek I'll take it all by winning car. Saħalli ma nkunx nista' nirbaħ dejjem. Ma trasformazzjoni fil-fortuna tiegħu it's a good price to pay, ħanejtek. Grazzi Simjon, immorru għal waqfa qasira ta' riklami, id-dibattitu ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Iż-żmien tant mistenni mid-dilettanti tal-Formula 1 reġa' magħna. Game Breaker bi pjaċir jixtieq iħabbar li qed jaċċetta ordnijiet tal-logħba F1 2022 għal PlayStation 4, PlayStation 5 u Xbox għal prezz ta' €65. Għalhekk approfittaw minn dan iċ-ċans li tieħdu l-post ta' Sir Lewis Hamilton, Max Verstappen, Charles Leclerc jew Lando Norris fost l-oħrajn biex tsuqu l-karozzi tat-tim favorit tagħkom fuq it-tracker kollha tal-kampjonat ta' din is-sena fuq l-unika logħba uffiċjali ta' dan l-isport F1 2022. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura għal program l-intervista, l-produzzjoni ta' diskussjoni sportiva illi l-network tagħna tal-Kamra Sportiva jtella kull ġimgħa. Lejla qegħdin nagħtu ħarsa lejn il-kampjonat dinji tal-Formula 1 fejn magħna fuq il-panel miegħi Antonello Abela għandna lil Duncan Sant mill-Iskuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta, għandna lil Simjon Neċef minn Velocity Esports Racing u għandna lil kollega tan-netwerk tagħna Wayne Mikallef. Infakkukom ukoll jekk għandkom xi kummenti x'tgħaddu fuq dak kollu qed jiġi diskuss matul dan il-programm tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni illi għandna apposta miftuħa fix-xandira tagħna. Sa dan it-tant ukoll xi ftit aġġornamenti mill-avvenimenti oħra sportivi li hemm għaddejjin bħalissa. Premier League Darts, Peter Wright jitlef 6-2 id-derbi Skoċċiż kontra Gary Anderson, Johnny Clayton jirbaħ 6-2 kontra James Wade biex issa differit jilab kontra The Flying Scotsman, Michael Smith jikseb rebħa oħra sorpriża
6-3 kontra Gerwin Price u bħalissa ukoll beda il-konfront raba wieħed tal-kwarti tal-finali bej Michael Van Gerwen u Joe Cullen. Ovvjament se nżommukom aġġornati b'dak kollu li qiegħed jiġri ġewwa Glasgow. Min-naħa tal-futbol, UEFA Europa League għandna l-Eintracht Frankfurt li qegħdin minn fuq kontra il-West Ham u il-Rangers 2-0 vantaġġ doppju kontra it-tim ta' Leipzig. Dak fejn jidħol ukoll il-UEFA Europa League minnaħa l-oħra fil-Conference League Marsilja xejn, Feyenoord xejn, Roma 1, Leicester City xejn. U jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma, it-tim ta' Jose Mourinho imur għall-finali kontra it-tim ta' Feyenoord. Nibdew issa t-tieni parti tal-programm. Wayne, ħanitkellmu naqra issa fuq it-tim illi żomm jew inti l-Alfa Romeo. U ma nistawx ngħidu li kellkom bidu ħażin le. Bottas qed tkun konsistenti fiż-żona punti fil-waqt li Zhou Guanyu ġab punt fil-ewwel tellaq fil-Baħrejn biss qed ikun viċin ħafna wkoll illi jġib il-punti. Realistikament, sa fejn tistgħu taslu dis-sena? La prinċipali tiegħi fil-bidu tal-istaġun qabel il-preseason qed insemmi li nippruvaw nkunu aħjar milli konna s-sena l-ġdid. Iżda, tul tal-istaġun konna ħafna ħjar mill-istennejt u l-għanijiet inbidlu. Naħseb iktar ħaġa importanti li nibqgħu niġġieldu għal punti b'mod konsistenti, nibqgħu niġġieldu mal-Alpine, McLaren, anke Mercedes ġieli f'ċertu tlielaq. U forsi jekk naqru xi podju l-ammola u forsi kienu xi tellieqa ħafna DNFs ma kux id-diżappuntat laqqas. Bħala xufiera ferħan ħafna Bottas bħala qualifying pace der tajjeb fl-start der ħażin ġieli pjuttost sikwit tuqa xi pożizzjonijiet. Iżda fit-tellieqa qed jerġa' jġibhom lura actually u meta tikkompara meta kien mal-Mercedes fit-tiġrija qed tkun ħafna aħjar. Jista' jkun għal-fatt li għandu iktar motivazzjoni issa, jista' jkun għal-fatt li bħala tim iktar jinteressaw ruħu ma' Bottas għax ma' Mercedes tajjeb ngħidu kien second driver, issa mal-Alfa Romeo first driver. U mill-banda l-oħra meta ħassni Guanyu Zhou pjuttost sodisfatt. Kiseb punt fid-debut tiegħu ġewwa l-Baħrejn. Ma m'hemm xejn speċjali biex inkun nisma'kom, iżda ma kellux xi żball kbir, forsi ħadd li mola vera ħabat fl-sprint race, però kien racing incident fl-opinjoni tiegħek bejn u bejn Gasly. L-għanta Zhou dak li jibda jtejjeb il-performance tiegħu minn tellieqa tellieqa, diġà rajnieh f'Imola ġo qualifying 1 kien ir-raba', jiġifieri l-improvement center u saħansitra nazzarta ngħid li kull min beda jgħidu fil-bidu tal-istaġun għalaqlu ħalqu. Fimni, naħseb ħanejdu hekk. Tkun flok Valtteri Bottas dik is-sodisfazzjon li taraħ jiġġielet mal-Mercedes u jispiċċa qabilhom. Wayne, simi. L-iktar ħaġa nieħu gost nara ġieli nara l-Bottas qabel Hamilton. Ovvjament ħadd ma stenni naħseb is-staġun li għadda li Bottas qed jibda jaqbes il-Hamilton kważi tal-ħaġix tiġri b'mod komdu. U naħseb li sa ċertu punt ħaqqu għax ma' Mercedes ġieli ma trattawx sew għala volja meta daħal mat-tim u daħal bħala second driver, iżda ħaqqu vera ferħan għalih għax imma ma rtirax għax xorta tfadallu xofri f'dan l-isport u l-motivazzjoni tiegħu tidher.
Simjon, ma nafx hekk għandek xi risposta fuq botta sal-laqa l-wejn. Fimni, botta se t-performi għal-karozza li għandu, ġifiri, he's pushing it to the limit, bis però naħseb dejjem nemmen li hemm element iktar ta' underperformance minnaħa tal-Mercedes, anka meta tnajdu l-Mercedes it-tielet laqwa karozza xorta mhux qed tidħol mod konsistenti. Ġifieri mhux qed inneħħi xejn mill-mertu ta' Bottas ta' ġifieri, imma at the end of the day il-Mercedes ħadet żewġ punti dis-sena u l-Alfa Romeo best finish li kellha hija fift, ġifieri għatem dik id-daqsxejn gap bejn iż-żewġ karozzi, imma l-Alfa hija ħafna karozza ħafna żief konsistenti mill-Mercedes, u l-Mercedes at its best hija third best car, imma mhux qed tasal hemm ħabba ċirkostanzi oħra, u biex il-bouncing u biex il-tires mhumiex jisħnu. Però ġifieri il-riżultati mhumiex juru l-istampa ċara kif ta' performance bejn dawn żewġ timijiet per se. U labdena nitkellmu naqra fuq it-timijiet tal-midfield Simjon, ejja ħalli forsi ngħidu kelmtej ukoll fuq il-ħansejħi għal-ġlieda r-raba post jiena illi fil-ferma tiegħi dis-sena jidher li ser tkun bejn il-McLaren u l-Alpine. Taqbel inti ma' dan il-ħsieb jew għandek xi ideat oħrajn? Fimni tara jiżolqu il-Mercedes dik il-battalja wkoll. U flok battalja raba tkun battalja tielet biex 300 u 4. Għax again il-Mercedes, u naħseb biex nerġa' nalludi għall-answer li qed qabel, hemm bżonn dak l-understanding biex għall-inqas jekk tat-tielet post is-sena tat-tielet laqwa karozza tidħol hemm dejjem u żomm tibqa' f'dak il-no man's land bejn it-top two u l-bqija tal-midfield. Għax jekk ħanibqgħu bir-riżultati kif rajna ta' Snakes and Ladders, Bahrain podium, Saudi ma ħarġitx minn Q1, imbagħad fl-Awstralja podium u raba posti ieħor. U mbagħad Imola karozza top 4 u l-oħra imwaħla barra top 10, dawn tip ta' Snakes and Ladders results ħajtfgħu f'battalja mal-McLaren, mal-Alfa, mal-Alpine u mal-Alfa Tauri. U minn daw it-timijiet l-ma tim li ktar qed tara bħala teddida. Ifhimni ħanejdlek. Battalja raba trid tiġġiba battalja t-tielet. Battalja t-tielet b'kundizzjoni jekk il-Mercedes jibqgħu daw il-fluctuations in performance li rajna fl-ewwel erba' titliela. Issa nixtieq nara battalja top 4 għax il-Mercedes tkun ħarbet ħarba l-qudiem sew, imma sa nara. L-iktar li qed nara huwa kif svolġew l-affarijiet fl-aħħar tliet titliela, naħseb il-McLaren għandhom laqwa pakkett għas-sens ta' il-gap li għamlu minn Bahrain daħlu punti, karozza waħda ġo Saudi, mis-Saudi għall-Awstralja daħlu punti b'żewġ karozzi, u Imola kienu by and large it-tielet laqwa karozza, l-podium ħadu ħarrej daqsxejn fortuna ħabba Leclerc, imma kienet karozza li it deserves to be in that position li tibbenefika minn dak li ġara lil Leclerc, ġifieri jiena naħseb at this point il-McLaren qed turi x'potenzjal għandha l-istess bħal Mawrid fit-testing f'Barcellona. Però ovvjament issa irridu naraw. Ovvjament l-Alpin ma tistax naħjhom naqqas mill-equation għax Alonso tilef miżerjament 25 punt bil-bedlak li kellu fl-ewwel erba' titliela. Rajnieh ukoll kważi kellu ħinijiet ta' pole position f'Melbourne ukoll. U le ma kienx għal pole position dik il-lep, ġifieri żgur li le. Kellu għat-tielet għar-raba' ma mhux iktar minn hekk ta' ġifieri. Alonso għandu ħabta jiblaffja ħafna li overstateja il-riżultati li seta' jġib, però meta qal tlif 25 punt jiena jekk tara il-punti li tilef li seta' ġabu li ma ġabx. Le, mhux qed ngħid kwistjoni li jirbaħ, ma li jekk kont se nġib number 1 kienet l-ewwel fi Q3 dik, ġifieri kien hemm run oħra li kienet għad trid issir, imma momentarjament issa ħanqod ngħidu bil-kieku mhux kieku, ma ħanilagħbu dik il-logħba kien jidħol forsi t-tielet. Ma jien nemmen jiena li forsi kien jidħol qed kien jikkwalifika l-ħames u kien jispiċċa l-ħames jew ir-raba'. Ġifieri
kustjoni Alonso ġifieri li vera personalment opinjoni tiegħi naraħ jiblaffja, però meta qal jiena tlift 25 punt is-sena f'erba' titliela, hemmhekk inti ħraġulax kellu l-punti tajbin ġo Saudi u telefon, kellu punti ħafna ħjar ġo l-Australja u telefon u Imola reġa kellu punti tajbin u telefon. Ġifieri immaġina l-Alpin 20 jew ħanejdu 25 punt iżjed. Kemm tkun differenti s-sitwazzjoni. Issa, l-lum ħarġet ukoll aħbar dan kien nixtieq nisma' naqra tiegħek fuqha illi apparentement il-kap eżekuttiv tal-Aston Martin tefajnieħ fuq Alonso minn flok probabbli Vettel għaliex fimni naqra diffiċli biex tneħħi l-ibnek mit-tim ħanejdu hekk. Tara tagħmel sens prospettiva Alonso Aston Martin jiena naħseb l-Alpin jagħmluhom pjaċir ikunu, imma ħanisma' tiegħek l-ewwel dan kien. Ngħidu hekk, jiena m'iniex xifen kbir ta' Alonso, jiġifieri mhux li huwa driver tajjeb vera, ħadd ma jista' jmerija dik, però kif qal Simeon għandu ċertu tendenzi ta' narċisizmu. Jiġifieri jiena għatilkom Alonso mhux wieħed mill-favoriti tiegħi. Jekk vera l-Aston Martin jixtiequ jieħdu l-Alonso, ma naf jiena lija mhux driver stepponta fuqu bħala kif taqbad tajt, mhux xi team driver. Ngħidu hekk. Fejn kien ħafna drabi kisser, jekk naraw is-snin li kellu mal-Mercedes u mal-Honda nafu l-kummenti li kien jgħaddi fuq il-Honda. Nafu x'kummenti kien jgħadda speċjalment ġol Grand Prix tal-Ġappun qed jgħidilhom GP2 engine. Sewa, u mbagħad fattewilu l-Honda kienu meta rebħu t-tieni tellieqa qalulu 2GP. Kienet risposta diretta li jiġifieri Alonso għandu minn dawn l-affarijiet. Jekk imur vera ma' Aston Martin l-Alpin jagħmlu pjaċir kbir naħseb jiena għax l-Alpin jeħilsu minnu bil-pulit. Apparti li sa fl-aħħar naraw sewwieq ta' talent kbir għal daw kollha forsi li kienu jsegwu l-Formula 2 bħal huwa Oscar Piastri li fil-fema tiegħi huwa ħela li qiegħed barra meta ċertu sewwieqa bħal l-istess Lance Stroll Latifi tal-Williams illi jien narhom qegħdin hemmhekk biex għan-numru mhux x'ħaqhom. Qegħdin hemmhekk għax għandhom il-flus. Eżatt. Qegħdin hemm għax għandhom il-flus. Stroll ovvjament hija ġottin ta' missieru diffiċli missieru jgħidlu ibni swarab minn nofs. Latifi qiegħed hemmhekk support finanzjarju kbir għal Williams avolja għandhom il-backing issa ta' kumpanija Amerikana ma dinx fidejn il-familja Williams, però xorta qiegħed hemmhekk b'mod finanzjarju. Sewwi oħrajn li għandhom kapaċità inti semmejt il-Piastri wieħed minnhom. Nistgħu nsellumu l-Kalumajlot li spiċċa m'għandux fejn isuq qed isuq fl-Indikar. Piastri però qiegħed fuq il-kodba tal-Alpin għalhekk jiena l-ewwel qedlek jafa. Kalumajlot huwa Ferrari Driver Academy. Voldiri għax kieku fl-eventwalità illi vera Alonso jmur mal-Aston Martin, nimmaġina illi ikun Piastri illi jmur Le, mhux hekku. Għandhom id-driver l-Aston House, però ma nisewx kien hemm ġimiet oħrajn. Ta' talent fil-fema tiegħi bħalma huwa ta' talent għalkemm issa sfortunatament bli qed jiġri fl-Ukrajna il-pajjiż tiegħu wkoll ġie prattikament emarġinat minn kollox li wkoll sewwieq tal-Akkademja tal-Ferrari Robert Schwarzman. Ma Robert Schwarzman għandu licenzja tal-Izrael, jiġifieri dika mhix daqshekk problema għax huwa għandu dual passport u qed isuq bil-liċenzja ta' Iżrael issa. Jiġifieri mhuwiex Schwarzman mhux daqshekk problematiku bħalma pereżempju Mazepin huwa Russu biss. Però huwa meta għandek driver ta' ċertu kapaċità diġà qiegħed fit-tim, però m'għandek l-ebda garanzija li t-tim ħajjagħmel ħajjieħu dak id-driver aħna ninsewx. Ocon kien fil-familja ta' Mercedes
Meta kien hemm post fil-Mercedes, Ocon tajruh lem mal-Marino u issa qiegħed mal-Alpin. Jiġifieri mhux għax għandek third driver li għandu ċertu talent li ġaqjat mat-tim awtomatikament ifisser kif se tneħħi mill-main driver se titfalilu laqas. Però naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi jekk l-Aston Martin jieħdu l-Alonso eħel l-Alpin jagħmlu monkejx kbir. Però fl-opinjoni tiegħi ma jieħdu xejn ta' barra minna u jekk jieħdu l-Alonso. Ma jinsewx Alonso għandu 41, ġifieri għandu żmien tiegħu wkoll. Is not getting any younger u iktar ma jgħaddi żmien inaqqas jista' mhux iżid. Vera għandu l-esperjenza, però mhuwiex qed driver. Minna ħalwa. Kważi ngħid, sorry, Go ahead. Kważi ngħid anke l-Hamilton li hu driver favoritti għajnet li issa bil-mod qed jaħli ħin u tipprova jċejset minn kampjonat issa bħala Alonso 41 qed jipprova tiċċejs tielet kampjonat. Irrid ikun hemm realization nisin tajta l-aqwa affair tiegħi u ma ġiex. M'hemmx tagħmel. Waħda mir-regrets tal-ħajja li jkollu kulħadd rebaħ il-kampjonat darbtej u kien biss fortuna li ma żidx tnejn oħra magħhom imma that's life. I mean, at 41 jekk l-arloċċa titeknika l-Hamilton naħseb bħala Alonso ilu werza jgħat l-arloċ mhux titeknik. La qed nagħmlu ħansejħu lek dal-fanta merkato. Simjon, isem kull marrit li kieku Hamilton kellu jirtira għada lil mintuħu ma' Russell u fil-qosor għaliex. Ma tafx nista' ngħidlek fil-qosor għax hija xi ħaġa ntassel fuqha. Ma nafx at this point Ocon unavailable għandu sentej oħra wara dis-sena mal-Alpin. Plus hekk hemm il-fatt li hu driver Franċiż għal tim Franċiż u naħseb ikunu jridu jibnuha short notice forsi nara xi ħadd tal-Formula E. Però mbagħad irid ikun hemm considerations driver nħobb insemmi imma mhux fl-immedjat forsi wara s-sena d-dieħla ngħid Gasly jekk ir-Red Bull jibqgħu ma jżommuħx, fil-sens ma jtoħx il-ċans li jkun fil-karozza l-kbira biex nishtemu. Ma nasibx li Gasly is willing issa li wara s-sena d-dieħla jibqa' mal-familja ta' Red Bull jekk da jibqgħu jitrattaw isma' inti tajjeb imma tajjeb għall-Alfa Tauri biss, ma nafdawx biex tkun fil-Red Bull, barra minn hekk ġa kellu ċans ma' Red Bull la Maltija ramieħ. Ġifieri naħseb il-pjan ta' succession tal-Mercedes huwa li they replace Hamilton with Gasly imma Gasly jkun number 2 għal Russell. Ma nistgħux li l-Mercedes għandhom Nick De Vries. Eżatt, imma Nick De Vries joqrob it-30 u għajr milli għaz De Vries tal-Neral Van Dorn jekk ikollok xi sitwazzjoni għal Montoya li llum qed issuq u għadha jgħidlek ċaw ma rridx insuq iżjed u qed short notice tissib replacement. Hemmhekk f'sitwazzjoni hekk Van Dorn nara, però Van Dorn mhux ħadd li ħadżommu għattur. Diment ovvjament sakemm ma jbellaħx kull mem u jurik storja oħra. Però dejjem nħobb insemmi jiena anke l-fatt li hemm ċertu rapport tajjeb li ma tistenniex bejn driver mill-istable tal-Mercedes u driver mill-istable tal-Red Bull li jkunu best buddies. Rajna l-Hamilton u l-Gasly tant lill-Mercedes fuq Twitter irreferew għal Gasly bħala l-President tal-fan club ta' Lewis Hamilton sa kiex bitċajt jew kiex ċajt b'daqsxejn doża ta' realiżmu ġo fiha. Però naħseb both parties qegħdin ħarsu lejn xulxin jgħidu dak it-tip. Naħseb Gasly jaf li għandu ċans għal Mercedes, il-Mercedes jafu li Red Bull mhumiex jitrattaw il-Gasly sewwa volja driver tajjeb, allura naħseb hemm dak id-daqsxejn ta' mutual eye contact mill-bot, dak it-tip li tista' tiġri. Wayne, fil-qosor, qed narek naqra kwit nixtieq nisma' naqra tiegħek fuq dal-ftit diskors li ntqal. Fuq tal-Alonso kont ma semmi xi ħaġa ma nidejx ngħidha ma jiena fan tal-Alonso jiġifieri. Għandek kull dritt. Bil-kota tagħkom.
Għal-kem vera, per eżempju, il-klim li jgħid, per eżempju, kontra l-Honda, kemm għal McLaren, ma kienu sbieħ. Nemmen li il-pejs, u ħaqqu jkun fil-Formula 1. Għala volja għandu 41 sena, ma nemmix li qed jaħli l-spazju għax xorta għadu ma bħala on pure pace ma top 5 drivers jina nemmen. Lura fuq il-kwistjoni ta' Hamilton, jekk ma jirtirax jew le, jien ngħidlek f'opinjoni tiegħi dal-aħħar staġun tiegħu se jkun għandu kont is-sena jispiċċa l-kuntratt. Korreġuni jekk da. Jidher li fit-23 għax jidher li l-kuntratt li Għandu sena oħra. Għandu sena oħra. Ma nkun onest. Pero ma tafx nemmen jiena, tafx Jien ma nemmen nistax jiena. bħalma qed jgħid Wayne, Lej, min nara bil-maqlub s-sala firma għal sentej għajamel anka għal fatt illi il-karozza ta' dis-sena miex dik li, nemmen il-kontrat ta' Hamilton li firma s-sena l-oħra kien kontrat bidnejlu kontrat li firma għas-sena l-oħra, dak li firma f'jannar għas-season li għadda biss. U anka kontrat li ma tifirma għad dis-sena u s-sena diħna kollha fihom kloż illi f'każ ta' World Championship Hamilton jista' jitlaq mingħajr konsegwenza ta' xejn, ovvjament mingħajr kampjonat dik il-klawsola ma titfalx, ovvjament ikollu jagħmilha, però naħseb anke m'għandix dubju li ikkommetta sentej fil-kuntratt għax sentej jixtieq li jirbaħ il-kampjonat u tkun bossa ċuċeska. Jekk tirtira dis-sena, sakemm ovvjament ma jkunx letteralment imxebba u qed orkosteri titlaq imma minkejja kollox naħseb ma tagħniex dawk il-vibes. Ħaġi meta firma dak il-kontratt ma stennix li l-karozza se tkun daqshekk batuta. Ħalej naħseb il-kontratt iffirmah b'ċertu aspettattiva li kien hemm minn kampjonat is-sena l-oħra wkoll. Ġifieri. Jien ma nafx kemm tfadallu dik il-motivazzjoni li kellu qabel. Għax. Dik il-motivazzjoni faċli ġib, ma tarax jekk tara l-karozza fejn fejn tixtieq tkun. Jgħidlek isma' li nagħmel sena oħra wara dik is-sena ma nerġa' qatt nisuq karozza oħra tal-Formula 1 f'ħajti, allura faċli. Jien ħaġa waħda li ħajt. Jekk jibqa' sena oħra, il-Mercedes ħajbenefikaw żgur biex għandu l-esperjenza biex jista' jġib development u anke għal Russell se tkun vantaġġ għax qed jitgħallem wieħed mill-aqwa jekk mhux l-aqwa sewwieqa ta' kull żmien. Eżatt, barra minn hekk Toto Wolff. Qed nara dan kien l-oġġezzjoni għal din frażi. Li dejjem nemmen li Toto Wolff jara l-affarijiet b'ċertu foresight ma naħsibx li kun lesti ħalli l-Hamilton jitlaq u jġibu f'sitwazzjoni li kollu jmexxi Russell bħala team leader li jkun għadu fl-ewwel sena naħseb hemm ċertu pjan ta' succession li bħalissa imbeda. Issa l-karozza ġiet kif ġiet imma fis-sens ta' bħala team hemm ċertu tranzizzjoni għaddejja li ma tistax tiġħadha anke fil-fabrika ċertu nies telqu qegħdin jiġu promossi nies li kienu qabel jaħdmu taħt in-nies li issa telqu allura qegħdin jassumu li jduma f'ħafna dipartimenti. Ġifieri hemm ir-reġenerazzjoni it's clear that it's underway, anke kieku l-karozza kienet tajba u li qed laħħaq ma' Red Bull u mal-Ferrari, it-tim jidher li qed jinbidel u naħseb m'hemm l-ebda sinjal aqwa jew isbaħ jew jekk tkun rivali li jbeżżak minn meta tara tim li qiegħed jirriġenera ruħu f'punt meta għadu kompetittiv fis-sens għax qed nitkellem fil-frattemp ta' qabel ma beda s-season. Issa l-karozza vera mhix il-karozza li xtaqu ma mhix karozza li tarmija lanqas għad għandha potenzjal. Issa kemm dak il-potenzjal jiġi realized dis-sena jew s-sena d-dieħla ma nafx, imma hemm ċertu bażi soda fuq xiex wieħed jista' jaħseb għall-futur. Semjon, nixtieq li issa nibqa' ftit miegħek ukoll għaliex nixtieq li forsi tina kemmtej fuq il-Velocity Sports Racing illi
il-lejla qiegħed tirrappreżenta jekk jogħġbok. Fimni, jara. Wasan nissa fl-aħħar ta' kampjonat, kemm il-kampjonat prinċipali u kemm il-kampjonat ieħor. Fadlna tal-laqa waħda bej nhar it-tnejn u tnejn ta' wara tas-Saudi Arabja u nagħlqu it-tielet kampjonat li organizzajna bħala Velocity. Ġenwinament qed inħoss li qegħdin immorru from strength to strength, qegħdin inkabru il-livell ta' production, il-livell ta' organization, u ovvjament issa anke sħabi l-oħra qegħdin bdew jaħsbu wkoll fuq il-kampjonat tax-xitwa li jmiss issa ta' wara s-sajf biex naqbdu triq issa bil-logħba ġdida u niftħu era ġdida bil-karozzi ġodda kif huma fejn anke nisperaw li l-gameplay tal-logħba tinbidel għall-aħjar dejjem. Ovvjament wieħed iżomm għajnejh miftuħa għal dawk iż-żewġ jew tliet affarijiet li naf nagħmlu b'mod differenti. Għax inkella jekk tibqa' tagħmel l-istess ħaġa ħadd tiġi stejl affari. So we're always on the lookout li dejjem fejn nistgħu nimiljoraw u nippruvjaw nagħmlu hekk. Jekk hemm xi ħaġa li nistgħu nbidlu għax naf li ħadd tagħmel effett aħjar nagħmluha wkoll. Ġifieri but we're not standing still. Jekk issaqsej imbagħad li personali dwar kif sejjer fil-kampjonat nista' ngħidlek illi qed nispiċċa l-kampjonat ħafna ħjar milli bdejtu. Jidher li issa it-transition mill-controller għal-wheel kważi spiċċajta inħoss hija fl-istess livelli li kont qiegħed is-sena l-oħra bil-controller wara staġun diffiċli ħafna. Però issa kollox iħollu fuq l-aħħar telli għax nixtieq nakwista l-10 post. U bħalissa qiegħed just outside fil-11 post, imma sa naraw x'jiġri. Either way, inħossni ħafna iżjed sodisfatt bis-season li għamilt is-sena, actually mill-sena l-oħra għax kien season ħafna iżjed ibes u li improvjajt ħafna bħala driver, m'għandix just a player, so nistennew naraw. Tajjeb wis fil-fatt fuq Velocity Sports Racing ser ikollna programm sħiħ il-ġimgħa d-dieħla. Dan kien min-naħa tagħkom l-Skuderija Ferrari Club Birżebbuġa Malta. Għadkom kemm ġejjin minn Mawra ġewwa Imola fejn kontu qed tassistu għal Grand Prix tal-Emilia Romagna u l-Made in Italy. Il-kummenti tiegħek fuq din il-Mawra kif ukoll l-aħħar aħbarijiet mill-klabb. Aħna sakemm ukoll dan kien qiegħed jitkellem il-klabb batilna xi ritratti li bi pjaċir sentella wkoll. Nselli hawnhekk u nirringrazzja wkoll il-President Merilo talli l-ewwel nett batitilna għal dan kien għal-lejla u wkoll talli batulna dawn ritratti li se jrindurukom sakemm dan kien ukoll ikun qed jirrakkuntalna fuq din l-aħħar mawra li kellkom. Fidejk. Iva, aħna bħala klabb tlajna Imola biex nassistu l-Grand Prix. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, ovvjament il-fatt li huwa wieħed mill-Grand Prix home tal-Ferrari jekk mhux il-home Grand Prix. Niftakru li Imola qiegħda ftit kilometri bot bil-bejs ġo Maranello, jiġifieri il-serkit imsemmi Alonso Aldino Ferrari, jiġifieri naħseb iktar home minn hekk huwa diffiċli. Esperjenza sabiħa ħafna. Sfortunatament ma kienx ir-riżultat li xtaqna, però il-fatt li kien hemm attendenza kbira fl-aħħar ġejna qed neħilsu mill-restrizzjoni tal-COVID mela lura il-Grand Prix se terġgħu jiftħu full capacity. Issa ħjerġa jkun hemm il-pit walks, it-trek ħadd tkun miftuħa n-nies għal wara t-tellieqa, jiġifieri issa li dawn ir-restrictions qegħdin jispiċċaw ifisser li il-supporters li fl-aħħar jistgħu nerġgħu morru naraw il-Grand Prix live. Ħajkonna esperjenza dejjem misbaħ. L-organizzazzjoni tal-klabb hawnhekk nixtieq nfaħħar ħafna lill-Meri li tieħu ħsieb ħafna il-membri li membri tal-klabb, ġibilna dejjem l-aħjar offerti li nistgħu nġibu direttament bil-Ferrari bħala aċċess, bħala prezz ta' tickets, discounts, etc. Nixtieq nfakkar li aħna klabb uffiċjali tal-Ferrari, tal-familja Ferrari, mhux ġast klabb maqquta u Malta
però maħna membri uffiċjali tal-familja Ferrari, ġifieri nibbenefikaw mill-benefiċċji kollha li tuna il-Ferrari mill-Italja. Avveniment li jmiss issa Grand Prix ta' Spanja, jkollna kontingent ieħor ta' nies tilgħin Spanja. Grand Prix ta' Monza, ovvjament, ma jistax jonqos dak, ikun kontingent ieħor ta' nies li ħajtilgħu jaraw il-Grand Prix f'Monza. Ovvjament, issa kif konna ngħid peress il-restrictions tal-Covid qed jonqsu jew pratikament tneħħew kważi kollha, nerġgħu nibdew norganizzaw l-ikliet ta' waqt il-Grand Prix fejn niltaqgħu morru niklu flimkien u mbagħad nibqgħu wara naraw il-Grand Prix kollha flimkien bħala klabb. Sewa wisq, mela, nhar il-ħadd li ġej ser ikollna tellieqa oħra, l-ewwel darba li l-Formula Wieħed sejra tmur ġo Miami, se nkunu tinsuqu wkoll fi trakka ċittadina, nitlob lil Benil biex tgħidilna x'għandna nistennew minn din it-tellieqa u jekk tridu wkoll ittuna il-podju kif taħsbu li ser jispiċċa. Jibda Simjon, Wayne u jalaq Duncan. Fimni, ma tax naqbel miegħek li hija trakka ċittadina, xi hija naħseb hija iktar trakka mibnija ġast bid-differenza li m'għandix ranu fimma bil-ħitan biex ikollha il-fil ta' trakka ċittadina, imma milli rajt issa jafet nisbalja kompletament, hija trakka letteralment mibnija apposta tellieqa li tiżarma u terġa' ssir il-grounds tal-Miami Dolphins, asla x'inhuma daw. Pero mhijiex trek naħseb ta' triq li jisuq il-karozzi normali ġo fiha. Biss però ifhimni x'għan nistennew. Nistennew more of the same jiena Ferrari u Red Bull. Il-Mercedes hopefully naqbdu art temperaturi għandhom ikunu favorevoli biex naqbdu nitfgħu il-karozza fil-5 u 6 post. Jafim semmi tax-xita wkoll. Ifim, nix-xita għal-ħadd, imma x-xita qegħdin ngħidu Miami tasku waħda minn dawk il-ħalbiet. Tagħmel ħafna mal-ftit ħin u daqshekk, isu tip tal-Malasja. Anke ħabba l-klima li ġifieri minnu familjari ma' dik il-parti tal-Amerika jgħidlek eżatt it-tep kif ikun. Biss però naħseb għandha tkun tellieqa taħraq, u ngħid taħraq mhux ġast taħraq. Bħala temperatura fuq it-trakka ma sab anke bħala tiġrija bejn il-Ferrari u Red Bull. At this point inutli tant huma viċin it-timijiet li assista tagħmel prediction qabel ma tara il-free practice tara l-rħfejja tixaqleb ġifieri nistennew naraw. Il-podium ma dik il-drivers eżatt Ferrari u Red Bull. Dik. Wayne. Ovvjament trakka ġdida għal-Formula 1. Milli għal-kemm għadna ma rajtx tellieqa ssir fiha, l-ewwel impressions ma tantx kienu tajbin minn naħa tiegħi ta' trakka ma tantx għoġbitni daqshekk. Imma ma nitkellmux minn qabel, issa naraw. Ovvjament peress li hija trakka ġdida tkun diffiċli, tgħid minn ħajkollu il-vantaġġ, però nemmen li bħal ma rajna fl-aħħar da fl-ewwel 4 tlieta tal-istaġun ħadd tkun bejn ir-Red Bull u l-Ferrari ir-rebħa. Ħanipprova nagħti prediction tal-ewwel tlieta. Ngħid li Verstappen ikompli fejn ġimgħa u jirbaħ, Leclerc it-tieni u Carlos Sainz jirkupra t-tielet. Duncan. Predictions diffiċli ħafna, onestament. Milli rajt jiena mit-trek. Ħandawwar lek il-domanda b'mod differenti. Taħseb li Carlos Sainz huwa l-iktar sewwieq taħt pressjoni li ħajkun f'Miami? Iva. Ħajkollu pressjoni żgur għax ħaġa hija pressjoni li titfgħu stess fuq li jrid jiġi minn żball tiegħu fl-Awstralja u DNF oħra mhux tor tiegħu ġo Imola, plus li kellu żball ieħor f'Imola tefgħu fl-10 post tal-Split Qualifying, u ħajkun taħt pressjoni iva. L-importanti huwa li l-pressjoni ħajkun taħta ma tkunx pressjoni li ġġawlu jiżbalja, imma tkun pressjoni pożittiva li ġġawlu joħroġ l-aħjar
driver li hu. Tajja pwis, grazzi mela lil Simeon Duncan u Wayne l-lejla kontu għana dan il-program u grazzi u kol tmur l-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom u Game Breaker. Il-ġimgħa d-dieħla ser ikollna program kemm xejn differenti mis-soltu, qabel xejn se nkunu qegħdin nittrattaw il-V1 Malta Series organizzat propju minn Velocity Esports Racing illi Simeon qiegħed jirrappreżenta l-lejla biss għalkemm il-programm ser jixxandar xorta bħallum ġimgħa il-ħamis Voldiri mhux se jixxandar fid-9 ma kif qegħdin taraw fuq il-grafika ser jixxandar fis-7:30 u dan biex anki natu ukoll spazju lis-semifinali tal-Eurovision Song Contest illi ser ikun hemm dakinhar filgħaxija u li Malta appuntu se tkun qed tikkompeti fih. Għal daqstant bħallum ġimgħa jekk intom dilettanti tal-mużika u tal-isport fis-7:30 segwu l-intervista u mbagħad flimkien insegwu l-Eurovision Song Contest u nagħtu l-appoġġ tagħna lir rappreżentanta lokali Emma Muscat illi minn hawn fisem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva nawgurawla illi ġġib ukoll l-aħjar riżultat prestiġjuż għal din l-art ħelwa. L-ura netwerk tagħna u l-ħidma tiegħu, naturalment fit il-ġimgħa l-attenzjoni prinċipali tagħna ser tkun qed tiffoka fuq dak kollu li ser ikun qed jiġri ġewwa Miami fejn jitilgħu s-soltu aġġornamenti kif ukoll il-video log ta' opinjoni wara it-tellieqa jista' jkun ukoll li matul tmiem il-ġimgħa ntellgħu xi ħaġa is-sibt ukoll relatata maċ-ċelebrazzjonijiet li ser ikun hemm fl-okkażjoni tar-rebħ tal-kampjonat min-naħa tat-tim ta' Hibernian salkemm fuq il-BOV Premier u mbagħad se jkollna programm apposta nhar il-ħamis 19 ta' Mejju li ġej. Infakrukom ukoll illi minn hawn u ftit ieħor dan il-programm ser ikun ukoll disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube għal daqstant inħeġġixkom biex tinkitbu hemmhekk tafsu subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut li qed intellaw se fejn jkun l-intervista, video logs tal-Formula 1 u video logs tal-futbol li jitilgħu meta ukoll ikun hemm il-ċans u l-ħtieġa. Inħeġġukom ukoll biex tidħlu fuq il-paġna uffiċjali tagħna fuq Instagram fejn hemmhekk ukoll intellaw l-aħbarijiet kif ukoll okkażjonalment xi ftit stejjer ta' opinjoni imma dik iktar min-naħa tiegħi. Mela, sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla infakkarkom fis-7:30 u mhux fid-9 jien Antonello Bela nirringrazzjakom tal-li segwejtuna l-lejla nsellem ukoll lil Merilo u lil Franco Loisio illi ħallewna xi messaġġi fejn ukoll botu jsellu għalik dan kien. U nerġendilkom grazzi tal-li segwejtuna u nawguralkom il-lejli tajjeb. Saħħit. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker.